Il-ġuri fil-konfront ta' Jurgen Fenek dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kompla bil-kontroeżami ta' xhud Vince Muscat, magħruf bħala il-Koħħu li qed jiskonta pina ta' 15-il sena ħabs dwar l-omiċidju. U ġie mistoqsim id-difiża dwar diversi aspetti ta' xhieda li ta' matul is-snin. Matul il-kontroeżami Muscat ikkonferma li fil-pjan tal-2015 qatt mara lil Chris Cardona u qal li dak iż-żmien kien hemm biss diskussjonijiet dwar il-pjan mingħajr ma twettaq. U għaxet ukoll li George De Giorgio kienu marru fejn kienet taħdem Daphne Caruana Galizia u tenna li dak iż-żmien il-pjan kien li tinqatel barma tan-nar. F'parti oħra tax-xhieda il-Koħħu qal li wara l-qtil ta' Caruana Galizia Alfred De Giorgio kien qallu li Melvin Thoma, l-intermedjarju fl-omiċidju li bħalu nata proklama biex jikxef dak kollu li kien jaf, rid jagħmel ikla għax kien ħeles mill-problema li kellu. Qal ukoll li l-bomba kienet inġibet minn sqallija u li sa fej kien jafu kellhom jinġibu 3 bombi, iżda ma jafx min u jekk sarx ħlas għall-bomba. Fix-xhieda Vince Muscat qal li darba jiftakar li kien ħdejn l-ispettur Keith Arnaud u semma Jurgen Fenek. Muscat jiftakar li kien qal spettur dan is-sinjur se taslu għalih, se tresquh peress li ta' Fenek, qal li Arnaud sabbat idu u qal mis-sema l-isfel kulħadd jista' jitressaq. Mistoqsija għalfejn għamel din il-mistoqsija il-Koħħu wieġeb għaxu bniedem prominenti. Muscat xed ukoll li hu rrifjuta flus mingħand Roberta Gius u Jamie Vella, żewġ tirġiel oħra li qed jiskontaw pena ta' ħabs dwar l-omiċidju biex jibqa' siket. Xed ukoll li hu u l-avukat li kellu Arthur Azzopardi kienu qed jiġu medda. Mistoqsi dwar l-allegat teddid huwa qal li semma li kienu se jwadbu l-għaxtu f'wiċċ xi ħadd minn qrabatu u li se jivvelenawh il-ħabs. Wara nofsinhar il-kontroeżami foka wkoll fuq allegazzjonijiet dwar laqat ma' Chris Cardona u fuq informazzjoni li Muscat qal li kien irċieva mingħand persuni oħra u qal li meta marru jfittxu lil Cardona f'bar dan ma kienx hemm. Filwaqt li f'diversi okkażjonijiet qal li ma jiftakarx ċertu dettalji li kienu jidhru fix-xhieda li ta' fil-passat. Is-seduta kienet interrotta minn argument legali wara li d-difiża provat tippreżenta diogramma b'ismijiet ta' persuni li allegatament kienu involuti fl-omiċidju tal-ġurnalista. Wara skambju qawwi bejn iż-żewġ naħat l-imħallef Edwina Grima ċaħdet it-talba tad-difiża u wissiet li se timponi multi jekk l-avukati jinterrompuha waqt li tkun qed tagħti d-digrit tagħha.